Il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech bl-ittra li bat seta' stieden lit-Task Force tazzjoni finanzjarja l-FATF biex titfal il-Malta fil-lista griża. Dr. Abela qal dan waqt intervista fuq l-istazzjon 1 il-ħadd filgħodu meta kien mistoqsi dwar l-ittra li kiteb il-kap tal-Oppożizzjoni quddiem id-deċiżjoni tal-FATF ftit tal-jiem oħra dwar pajjiżna. Il-Prim Ministru esprima diżappunt tiegħu għal dik l-ittra minkejja sejħi tal-laqda fil-kwistjonijiet li jitrattaw l-interessi nazzjonali ta' pajjiżna. Qatt ma stennejta jkolli ngħid. Għaliex din l-ittra jekk tanalizza l-aħħar paragrafu tagħha tfisser li l-kap tal-Oppożizzjoni qiegħed jistieden lill-FATF sabiex tagħmel grey listing ta' pajjiżna. Fil-fatt il-Prim Ministru tenna li tul l-aħħar xhur dan il-Gvern ħadem kemm felaħ u riforma bosta liġijiet f'pajjiżna biex bekk illum huwa wieħed mill-uniċi pajjiżi Ewropej li huwa largely compliant mar-rekwiżiti li jirregolaw il-qasam finanzjarju u l-ġlieda kontra ħasil tal-flus u l-kriminalità finanzjarja. Dr. Abela tenna wkoll li dawn il-kwistjonijiet ma feġġewx taħt Gvern Laburista, iżda kienu ilhom jinħbew taħt it-tapit minn Amministrazzjoni Nazzjonalista. Problema illi minn pajjiżna hija ġejja għal snin twal. Mela fuq hekk biss kellu jkollok l-Oppożizzjoni li tappoġġjana. Li tappoġġjana. Ma ġarax hekk. Ma ġarax hekk ma jiena perswas ukoll mbagħad li n-nies qed iqisu dan l-aġir għalija ġir jekk hemm kollox li hu aċċettabbli dan arċi inaċċettabbli dak kollu li dak li għamel il-kap tal-Oppożizzjoni din il-ġimgħa. Il-mexxej Laburista staqsaw ukoll dwar il-mument tant kruċjali li fih intbagħtet din l-ittra. Tenna kif din l-imġieba tkompli tikkonferma ħsara lil Partit Nazzjonalista kapaċi jagħmel il pajjiżna. Għaliex dik l-ittra nibqa' nsaqsi lili nnifsi għaliex intbagħtet u għaliex inti bħala partit politiku tasal li tagħmel dil ħsara għal pajjiżek. Jiena nixtieq niddibatti mal-kap tal-Oppożizzjoni fuq x'viżjoni għandu għall-pajjiż għax sissa kemm ilu kap qatt ma smajt viżjoni għandu, qatt ma rajt viżjoni ekonomika fis-settur edukattiv, fis-settur tax-xogħol, fis-settur tas-saħħa. Endiet meta tiġi biex tinfliġġi kemm jiflaħ ħsara, naħseb illi huwa kapaċi sew hemmhekk għaliex b'dak li rajna dak ifisser. Il-Prim Ministru temm jgħid il-poplu qed jiżensew x'inhu verament jagħmel il-Partit Nazzjonalista u Bernard Grech fuq materja nazzjonali mill-aktar importanti. Tenna li huwa determinat li jibqa' jmexxi lil dan il-Gvern b'rida b'saħħitha li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti u Awċi.